l-asel u jien jinżlu f'wiet l-asel f'dawk il-ġranet sbieħ nies għal-passiġġati jiġu għal-mistrieħ raba zdingat bis riservat għall-sniter u għall-kliem tal-kaċċatur żmien il-gamir wara l-moħrit naħdem fi skit l-aħħar bidwi f'wiet il-asel u jien għal-bebuxi u fjuri satar minn ġol blat jinżlu f'wiet il-asel jiġu nar taħat kien staġun xort kemm bata il-frott u għal-ħidmieti xi prezz dawn l-aħħar jiem kont ftit jien wara l-moħrit naħdem fi skit l-aħħar bidwi f'wiet il-asel u jien Grazzi ħafna Paul, dik il-kanzunetta li interpretajna flimkien kienet oriġinarjament tal-grupp The New Quarry, u mbagħad kien għamel anke Claudio Baglione, insomma kisbet popolarità kbira. Imma għalfejn libsa dan il-kostum u għalfejn kantajna dik il-kanzunetta għaliex illum huwa jum il-bdiewa. U hemm din l-idea anke f'din il-kanzunetta Charles se nintroduċik mat-telespettaturi tagħna illi din is-sena tal-bidja hija sena illi qed tmut l-aħħar bidwi f'wiet il-asel, speċi tal-lum in-nies qed imorru fl-bliet fil-professjonijiet tad-desk ngħidilhom jiena u qed jinsew l-agrikoltura li kien minn fejn ġejjin mis-sirietna li kienu l-qafas ta' kif bdejna aħna bħala Maltin ukoll, il-bidja kienet tant importanti. U Charles, jiena stedintek għaliex inti rappreżentant żagħżugħ tal-bidja f'Malta, għaliex inti mhux biss inti bidwi ġej minn familja ta' bdiewa, imma komplejt anke saħansitra tistudja u llum tgħin lil bdiewa oħra u tagħmel anke korsijiet tal-agrikoltura l-ħadd ieħor. L-ewwel qed nilqak magħna kif inti? Sellim lek kolożon ninsab tajjeb. Inkun qed ngħid sew jekk qed ngħid li inti rappreżentant żagħżugħ fost il-ftit insomma għaliex m'hawnx wisq. Tkun qed tajjeb naħseb mhux hekk. Ekku, din in-namra lejn il-bidja ġiet mingħand il-familja tiegħek. Jiena tal-opinjoni li tikber fik in-namra lejn il-bidja u lejn l-ambjent għaliex il-bidwi l-ewwel naħseb l-ewwel namra li tikber fik huwa lejn l-ambjent. Mbagħad il-professjoni ta' bidwi li inti qed tieħu il-frott mill-ambjent naturali u hekk. U inti apparti hekk ippruvajt ħafna li tesperimenta u ssib metodi ġodda ta' kultivazzjoni u ta' bidja jgħidilna ftit. Jiena fl-2009 bdejt nistudja l-agrikoltura fuq l-università, fuq livell ta' baċċellerat u minn dak iż-żmien l-hawnhekk nista' ngħid ma ħarisx lura għaliex mbagħad bdejt naqqat ix-xjenza mal-agrikoltura. Fl-2012 preżentajt studju ta' kif nistgħu ntejbu l-kwalità tad-dullieħ Malti u anke bħala frotta tal-istudju introduċejt f'Malta l-dullieħ minn Alġerija li llum kważi m'għandu bżonn l-ebda introduzzjoni ġa pajjiżna għaliex
Sodisfazzjon anka personali għalija irnexxa ġifieri meta naraw is-sajf li għadda li għadu kemm qed jintemm u l-istaġun tad-dullieħ kemm kien hawn dullieħ mingħajr żerriegħa irrappreżentat fis-suq naħseb li kien suċċess. U kont propju inti li ħriġ din l-idea. Issa nsaqsik xi ħaġa li xi telespettaturi tagħna tinteressahom din il-ħaġa. Qed jgħidu mela biex nagħmel dullieħ mingħajr żerriegħa ħna nafu li d-dullieħ propja biż-żerriegħa. Allura x'tib ta' dibabbis ikun hemm skużani qed nuża din il-kelma imma donna aħna ninkwetaw dwar x'qed isir kif qed nagħmluha din il-ħaġa. Din hija mistoqsija li saqsu li ħafna, ġifieri hija mistoqsija komuni. Id-dullieħ mingħajr żerriegħa isir bi proċess ta' ngħidulu hybridization fejn żewġ żrieraħ meta hija mistoqsija ftit teknika ma żewġ żrieraħ meta tikrossjon ngħidulu aħna flimkien il-frott tagħhom ma tagħmilx żerriegħa. Jiġifieri mhix ħaġa Le, huwa proċess naturali biex nispjega aħjar id-dullieħ kollu li kber pajjiżna jew fil-maġġoranza kbira tiegħu huwa hybrid. Id-dullieħ ta' bla żerriegħa huwa hybrid speċjali li waħda mill-karatteristiċi tiegħu hi li l-frotta ma tagħmilx żerriegħa. Sewa, u xi ħaġa oħra li tinkwita lit-telespettaturi tagħna huma dawk il-famużi pestiċidi. Speċi tal-lum sejrin il-qudiem fil-bidja billi morru lura x'il-kwalità vera tkun aktar ammonti ma l-kwalità tonqos. Hawnhekk fejn ma naqbilx. Mhuwiex minnu illi l-pestiċidi qed jintużaw issa fl-agrikoltura, l-pestiċidi ilhom jintużaw snin twal. L-ewwel pestiċidi li ntużaw anke fuq livell Ewropew kien Franza u kien mijiet ta' snin ilu. Fortunatament anke llum peress li l-liġijiet tagħna fuq l-ikel, għax qed nitħattu wara kollox fuq l-ikel, huma ta' pari passu ma' dawk tal-Unjoni Ewropea, llum hemm ħafna regoli li bniedem li bidwi għandu josserva. Qegħdin naraw anke llum frott tal-edukazzjoni li hawn anke l-bdiew anfushom, qegħdin naraw fl-opinjoni tiegħi fenomenu li l-ammont ta' pestiċidi qed jonqos. Fortunatament ma jkunx dejjem possibbli illi inti ma tużax pestiċidi. Pereżempju, fuq it-tadam ġie introdott f'pajjiżna fl-2009 insett illi dan jagħmel ħsara kbira, dan huwa l-ittut absoluta. Ftit qabel ġie introdott pereżempju l-insett fuq il-palm biex jifhmu dawk it-telespettaturi forsi xi ħaġa aktar li jmissu magħha għax il-palm aktar ornamentali. U dawn il-ħlejja sissa m'għandniex metodi naturali kif nistgħu neqirduhom. Ta' min jgħid però li hemm esperimenti anke barra mixtutna li qed jużaw metodi bioloġiċi u anke l-bdiewa jippruvaw jamalgamaw metodi naturali ma dawk artifiċjali, il-pestiċida huma xi ħaġa artifiċjali. Okej, xi ħaġa tal-aħħar li xtaqt insaqsik x'taħseb dwar ir-rispett li bħala poplu għandna lejn il-bdiewa, lejn din ngħidilha wkoll professjoni għaliex tant hija xi ħaġa delikata li trid tkun vera tkun taf id-delikatezzi tagħha, s-sottilezzi ta' kif isiru l-affarijiet. Jiena fl-opinjoni tiegħi jiena dort pajjiżi oħrajn, speċjalment Ewropej, naħseb illi Malta bħala poplu nistgħu nżidu rispett lejn il-bidja u lejn l-agrikoltura għaliex ftit minna jifhmu illi jekk ilna llum kellna bżonn bidwi. Ekku. Ġifieri u dik hija naħseb xi ħaġa jridu nżommu f'moħħna minn xħin nieħdu l-ewwel tazza ħalib filgħodu sa xħin nieħdu l-aħħar ħaġa qabel noqogħdu li dan li kelli għandna fuq il-mejda grazzi għall-bidwi. Ekku, jekk aħna nikkultivaw u nagħtu sosten li l-bdiewa Maltin għandna prodott lokali tajjeb li nistgħu ngawdu minnu l-koll. Ekku, qed immissuh kuljum fuq il-mejda tagħna. Grazzi ħafna Charles. Jiena nawguralek wisq għaliex naf li inti bħala rappreżentant żagħżugħ għandek xi ħaġa speċjali. Qed ixxerred din l-imħabba li għandek lejn il-bidja u qed ixxerred ukoll l-erf li inti bqajt tistudja lih lil ħaddieħor. Jiġifieri jiena vera ninsab gburija li kont ma' Grazzi tal-istedina. Grazzi Charles, aħna ser immorru għall-mument ta' telebejħ u meta niġu lura għandna diskussjoni dwar il-kanċer. Se niddiskutu fost l-affarijiet l-oħra jekk il-fatt li nagħmlu l-awareness għall-kanċer u x'qed jagħmel aktar dannu għal min qed isofri din il-marda jew le. Minn hawn ftit ieħor mal-professjonisti.